Il-Gżir Maltin f'dawn l-aħħar jiem kellna temp mill-isbaħ li ħoloq atmosfera fantastika għal-karnival ta' din is-sena, hekk kif it-tlieta filgħaxija dan il-briju tal-wien jasal propju fit-tmiemu. L-avvenimenti għall-aħħar jum jinkludu l-isfilata li fiha jispikkaw il-karrijiet ikkuluriti b'diversi temi differenti. Jekk wieħed imur dawra mat-toroq tal-Belt Vallezza u l-Furjana, wieħed mal-ewwel jinnotat bis-sima fuq diversi tfal u ġenituri. Barra minn hekk wieħed jista' jara sodisfazzjon ta' diversi dilettanti li għal sen oħra rnexxilhom iferħu jallegraw lill-poplu Malti bil-karrijiet tagħhom. L-avvenimenti fil-Belt Vallezza l-aħħar jum bdew l-ħabsa tal-5:30 hekk kif id-dilettanti jkunu qed jippreparaw għal gran defile fejn il-karrijiet jgħaddu minn Triq Sant'Anna fil-Furjana bl-attivitajiet ikomplu wkoll fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn il-festa ta' Briju tilħaq il-qofol tagħha. Ma setax jonqos li matul dawn il-jiem tal-karnival saru diversi kompetizzjonijiet ta' sfin, sfilati ta' banet u karrijiet kif ukoll wirjiet oħra. Bħal kull sena saru wkoll il-karnival ta' Għawdex bil-karnival spontanju tan-Nadur. Matul tmiem il-ġimgħa, eluf ta' Maltin marru biħġarhom sabiex jiċċelebraw il-karnival tan-Nadur għal dawk kollha li għandhom għall-qalbhom il-ħelu, il-festa tal-Perlini u l-Prinjolata tispiċċa it-tlieta, hekk kif l-erba' jibda l-perjodu tar-Randan, perjodu li fih il-Knisja Kattolika tħeġġeġ qassam u l-astinenza bi preparazzjoni għal ġranet li jwasslu sal-ġimgħa l-kbira, fejn imbagħad jintlaħaq il-qofol nhar Lejt il-Kbir meta tiġi ċċelebrata l-akbar festa fil-kalendarju tal-Knisja Kattolika.